F'Jannar tal-2015 pajjiżna rreġistra l-inqas rata ta' inflazzjoni fl-aħħar 20 sena. Dan skont l-aħħar indiċi tal-prezzijiet tal-beħ bl-imnut. Brata minima ta' 0.3% il-qagħda preżenti tikkuntrasta sew mal-medja ta' 2.6% li pajjiżna kellu taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Jirriżulta li taħt Gvern Nazzjonalista ir-rata medja ta' inflazzjoni fis-sena kienet 9 darbit aktar minn dik irreġistrata fl-aħħar 12 xahar. It-tnaqqis fl-inflazzjoni kien irreġistrat f'bosta prodotti u servizzi essenzjali, fosthom fil-prezzijiet tal-ikel, prodotti tal-enerġija, l-ilma, il-gass u l-fuel. Waqt li fl-aħħar leġislatura pajjiżna esperjenza żieda ta' 13% kull sena fil-prezzijiet ta' dawn is-servizzi essenzjali fil-qasam tal-enerġija, fl-aħħar sena dawn naqsu bi 15.4%. Aktar tnaqqis kien reġistrat fil-prezzijiet tat trasport u l-komunikazzjoni. Fost is-setturi li reġistraw żieda kien hemm dak tal-mediċina, madankollu iż-żieda fil-prezzijiet kienet inqas miż-żieda medja ta' żmien Gvern Nazzjonalista. Dan kollu jfisser li l-paga tal-ħaddiema qiegħda tissaħħaħ u r-riżultati pożittiva miksuba fl-aħħar sena kienu riflessa wkoll fl-aħħar sħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea. Sħarriġ li jindika li r-rata ta' dawk li jqisu l-inflazzjoni bħala l-akbar problema f'ħajjithom naqset bin-nofs. Fis-sqarrija l-Gvern tenna l-impenn tiegħu li jkompli jnaqqas l-inflazzjoni permezz ta' aktar traħis fil-prezzijiet tal-fuel u traħis fit-tariffi tal-enerġija għan-negozji. B'hekk temmet l-istqarrija l-ottimiżmu fost il-familji li tant xpruna lill-ekonomija Maltija ikompli jissaħħaħ u jikber.